L-odwa tajba u merħba bikom, grazzi tal-li naqattu magħna illum il-ġimgħa 14 ta' Mejju, l-ħin huwa 9:09 ftit minuti. Nġbarna flimkien illum dawn il-mezzi ta' komunikazzjoni sabiex intom il-ġenituri tażlu skola għal tifla tagħkom biex is-sena d-dieħla tibda tattendi skola tal-Knisja fl-ewwel sena primarja. Grazzi tal-li l-bieraħ ukoll ingħaqadtu magħna fil-laqgħa li għamilna ta' preparazzjoni għal din it-trasmissjoni u għal din l-għażla li intom se tagħmlu dolodu. Din il-laqgħa tinqasam fi 3 partijiet, l-ewwel nagħmlu talba ċkejkna u mbagħad nispjegaw ftit fiex wasalna u kif se nipproċedu u mbagħad tibdew tagħmlu l-għażliet. Bħalissa diġà bdew isiru t-telefonati ta' preparazzjoni lil dawk li qegħdin fuq quddiem. Infakkar ukoll li l-trasmissjoni taslilkom id-dar ftit minuti wara li nkunu aħna diġà għamilnija ħabbarnija fl-istudio. Għalhekk min inkun qiegħed jistenna t-telefonati m'għandux jiġi sorpriż li jew jista' jkun li jiġi sorpriż għax jirċievi t-telefonata u fuq l-iskrin għadu tjara xi ħaġa li għadha aktar il-qudiem, aktar qabel tajjeb. Nibdew billi nitolbu ftit flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu għallum. Amen. Illum hija l-festa ta' San Mattias, l-apostlu li intażel biex jieħu post Ġuda tajjeb, kafu li kien 12 l-apostlu mbagħad Ġuda ħalla l-grupp u intażel ieħor f'postu. Jiena għażiltu l dan il-qaddis bħala il-qaddis tagħna tal-proċess ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja. Għaliex il-metodu li huwa intażel kien propju prattikament bil-polza. Da tellaw kellhom diversi nies li setgħu jażlu minn fosthom u tefgħu ix-xorti u x-xorti waqgħet fuq Mattias. U aħna tafu li x-xorti, il-polza, huwa proċess importanti ħafna f'dana l-biċċa xogħol fl-għażla tal-iskejjel tal-Knisja tajjeb. U jiena għalhekk għażiltu bħala l-qaddis tagħna. Nitolbu hekk biex u jkun għalina ta' għajnuna. L-apostli fehmu f'dak il-moment li meta qed jagħmlu din l-azzjoni qed jafdaw ukoll fl-Ispiritu Santu. U dalwaqt tkun il-festa tal-Ispiritu Santu, tal-festa ta' Pentekoste, u tajjeb li nitolbu l-Ispiritu Santu li huwa magħna, huwa fina, sabiex u dejjem jispirana, sabiex aħna wkoll itina l-kuraġġ, sabiex nimxu fuq dawk l-ispirazzjonijiet tajba li huwa jagħtina kuljum u jtina l-kuraġġ li nwettqu dak li huwa jispirana għalih. Nitolbuh biex aħna ngħixu kif jixtieq il-mulej minna. Nixtieq li nitolbu wkoll għal dawn it-tfal li intom tant tħobbu u tgħożżu sabiex il-mulej jgħinhom fil-ħidma tagħhom sabiex isibu s-sapport tal-iskejjel u tal-edukaturi li se jiltaqgħu magħhom sabiex dejjem jibqgħu igawdu mill-imħabba u s-sapport li tagħtuhom intom u sabiex jikbru kif il-kol nixtiequhom. Nitolbu wkoll għalikom il-ġenituri u naħseb nannietu li tħobbu daw it-tfal li tant huma għażiż għalikom, nitolbu għall-edukaturi u għalina l-kol. Nixtieq li nitolbu wkoll għall-ħabib tagħna li ġieli kien ikun magħna hawnhekk fl-istudio li bħalissa jinsab fl-isptar ukoll. Nitolbu lil Sidna Marija biex tkun magħna l-kol bħalma kienet ma' Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Alla itlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. San Mattias itlob għalina, fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela, kif intom tafu, risqin biex tagħmlu din għal-għażla wara proċess daqsxejn twil. Kienu ħarġu regolamenti, f'Jannar kontu minn applikanzi f'Diċembru u f'Diċembru sewa jew f'Novembru, Diċembru minn applika Jannar frar. Saru il-polots ukoll u għamilna 2 anzi għal waħda 2 u issa wasalna fil-mument tal-għażla. Illum għandna 145 applikant. Ġiġa batnilkom ukoll l-informazzjoni kemm għandna postijiet skola. Tajjeb li jintom ħatażlu minnhom. Ħatkunu tistgħu issegwu kif se jonqsu l-postijiet minn skola bl-iskrin li ħatibdew taraw fuq
bl-iskedi li ħatibdaw taraw ma' ġembi fuq l-iskrin ta'kom, tajjeb. Nitlob ir-reġija ekku ġa tawna dina l-iskema u fuq in-naħa l-oħra taraw ukoll it-tfal li ħajkun imisshom jażlu. Dejjem in-naħa tat-tfal dejjem jibda jitla' l fuq meta xi ħadd jażel jitla' l fuq u jidħol ieħor minn taħt biex dejjem nibqgħu mixin u nibqgħu dejjem aġġornati. In-numri li hemm fejn l-iskejjel jibdew jonqsu skont l-għażliet tagħkom. Sa naraw ftit kemm baqanna postijiet u mbagħad inkunu nistgħu tibdew tagħmlu l-għażliet tagħkom. Our Lady Immaculate ġewwa l-Ħamrun għandna 27 post. Sacred Heart College ġewwa San Ġiljan għandna 35 post. St. Dorothy Slima għandna 31 post. St. Dorothy Ħażebbuġ għandna 3 postijiet. St. Joseph Pawla għandna 8 postijiet. St. Joseph Slima għandna 11 il-post. St. Monica Birkirkara għandna 17 il-post. St. Monica Gżira għandna 5 postijiet. St. John Antid Gudja għandna 2 postijiet. St. Francisco Spikwa għandna 5 postijiet. Dawk huma l-postijiet li għandna. Għajkonna wkoll xi applikazzjonijiet għandna xi waħda jew tnejn li huma l-aħwa li dawk jażlu flimkien tajjeb u nafu wkoll li għandna xi applikanti li kienu applikaw b'żewġ kriterji, pereżempju bil-kriterju tal-impjegati jew tal-aħwa u wkoll bit-tielet kriterju hekk ħadu sem f'dina il-polza. Illum meta jkun imisshom iridu jiddeċidu jekk se jżommu il-post li huma intitolati għalih skont l-ewwel kriterju tal-impjegati jew tal-aħwa, jew jekk se jibdlu l-iskola u jażlu waħda skont dawk li jkollhom disponibbli fil-mument li jkun imisshom. Infakkarkom li iktar il-qudiem saħda nippubblikaw ir-riżultat ta' dawn l-għażliet tagħkom sewwa jkollna lista bl-ismijiet tat-tfal u kull skola li intom għażiltu u wkoll tkunu tistgħu terġgħu taraw din it-trasmissjoni. Għalhekk issa m'għandi xejn iktar li x'ngħidilkom li jekk ir-reġija lesta nistgħu nibdew nieħdu t-telefonati u nibdew nirreġistraw it-tfal l-għażliet li intom se tagħmlu. Nfakkar li yes għajdli. Bonġu Sinjura, bonġu. St. Monica Gżira, grazzi Sinjura. Grazzi, kanna l-Mrs. Galja li għazlet St. Monica Gżira, dik kienet l-ewwel għażla u issa ngħaddu għat-tieni għażla ħa naraw sa tkun qed inċemplu lill-mamma ta' Marija Krist Katarina Borġ. Nfakkar li jekk xi ħadd ma nkunux nistgħu naqbduh u mbagħad ikun irid jiċemplilna. Yes. Hello, Lodwa tajba. Issa nażlu għal Marija Katrina. Sacred Heart San Ġiljan. Grazzi, sir. Grazzi, grazzi, grazzi. Sacred Heart San Ġiljan. U dekk għandna t-tieni għażla. Jekk xi ħadd ikun kollu ok, Sinjura Tanti, l-għodwa tajba. X'tażel, Sinjura, t-tifla? Għalela? Sacred Heart. Grazzi, Sinjura. Grazzi, grazzi. Sinjura għazlet il-Sacred Heart għal-ela Tanti. U issa din inċemplu kol il-Mrs. Briana, il-mamata Briana Benivenja. Jekk xi ħadd irid jaqbadna jċemplinna fuq dan il-number 79990271. Qiegħed ukoll fuq l-screens tagħkom ta'. Lodwa tajba, Sinjura. Good morning. X'nażlinna l-Briana? St. Monica Gżira, grazzi Sinjura. Grazzi, grazzi. Ekku għanna il-raba għażla, issa ngħaddu għal ħames waħda, tinċemplu lill-mamma ta' Nina. Yes. L-għodwa tajba, Sinjura. Sacred Heart, grazzi Sinjura, grazzi auguri. Sacred Heart. U issa din ngħaddu għal telefonata oħra għal Sinjura Abela Baldacchino, il-mamma ta' Pinar. Wasanna fis-sitt għażla. Nirringrazzjakom tal-kollaborazzjoni tagħkom tajjeb. Għalli yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Yes. Sacred Heart.
Tajjeb, grazzi, Sinjura. Grazzi. Sacred Heart għal Pinar. U għal Marjana Buzuttil Rizjot, tinċemplu l-mamma tagħha propju bħalissa, tajjeb. Mela konti tnajdilkom ukoll li saħda ntellaw il-lista ta' dawn l-applikanti u tkunu tistgħu tarġgħu taraw ir-recording ta' din għat-trasmissjoni li aħna qed nagħmlu. L-għodwa tajba, Sinjura. St. Joseph Paula, grazzi Sinjura, grazzi u auguri. Mela għandna St. Joseph Paula. Għal Marjana Buzuttil Rizjot. Tinċemplu issa l-mama ta' Maraja Rajt. Tajjeb, sabiex it-tija tina l-għazla tagħha u madina l-għazla nkunu Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, bonġu. Xini l-għazla tijak? St. Monica Birkirkara, grazzi, Sinjura. Grazzi u auguri. St. Monica Birkirkara. U għekkim lejna l-ewel paġna, għanna l-ewel 8 l-esti, għaddi il-karta l-notar sabiex jara li għabbila matija u jara li jina ktibt kollos sewa tajjeb. Nfakkarkom li għanna n-notar li jirreġistra kull telefonata. Yes, l-għodwa tajba ser. Yes, bonġu. Sacred Heart, grazzi Sinju, grazzi, grazzi. Sacred Heart. Għal Emilia u issa ngħaddu għas-Sinjura Deċelis, il-mama ta' Eliza. Fakkarkom li fin-nuqqas tal-preżenza tagħkom għandna li n-notar Robert Aquilina li bil-paċenzja kollha jassistina kull darba f'dawn il-proċessi, f'dawn il-laqat li kana. Yes, hello, bonġu, Sinjura. Bonġu, bonġu. Għal Eliza, Sinjura. St. John Antid, grazzi Signora, grazzi. Dik kienet l-10 applikazzjoni li reġistrajna dolodu u sanaddu għal 11. Tinċemplu l-mama ta' Katerina Maria Guazzoni. Il-notar jisma bħali kol l-azliet li jintom tamlu, jirreġistrom u kol fuq karta bħal manna jina ħna lista preparata bl-ismijiet ta'kom u maġem kull isem nikdbu l-iskola li jintom tajdunna tajjeb. Jina meta naddilu l-karta tijaw u mbagħad jiċċekkja u jara li kollox jaqbel fl-imkien tajjeb. Għanna checking ieħor li jsir anka ma dak li qed taraw fuq l-iskrin ta'kom għaliex dak ukoll jinżamm bħala rekord, jiġifieri għandna ħafna mezzi kif wieħed jista' jiċċekkja. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Good morning, good morning. Għal Katerina. St. John Antid, grazzi, Signora, grazzi u auguri, grazzi. Mela, għanna St. John Antid li kella żewġ postijiet biss, nfakkar li St. John Antid bħal skejja l-oħra għanda wkoll il-kindergarten għalhekk it-tfal diġà għall-ewwel sena primarja diġà mtlew mill-kindergarten u kun baqa' biss żewġ postijiet sabiex jisdidu timtela klassi sħiħa. Naħseb ma nafx jekk nistgħux naraw il-reġija, però fil-każ ma naf forsi laqas hemm malfejn għax kull huma l-aħħar tnejn wara xulxin, iż-żewġ titfal li daħlu St. John Antid huma Eliza Deċelis u Katerina Maria Guazzoni. Naħseb nistgħu nkomplu bil-telefonati tagħna. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Bonġu. Għal Serena x'tażel, Sinjura? Sacred Heart, grazzi, Sinjura. Grazzi, grazzi, grazzi. Sacred Heart għal Serena Kawki Briffa. U issa ngħaddu għal 13 l-applikazzjoni hija ta' Emma Mifsud. Tajjeb. Wara li din il-lista tiġi ċekkja, yes. L-għodwa tajba, Sinjura Mifsud, bonġu għal Emma. St. Monica Birkirkara, grazzi, Sinjura. Grazzi, grazzi.
U issa din namlu l-14 telefonata, qed inċemplu lill-mamma ta' Leona Grek. Tajjeb ta' Leona Grek. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Għal-Leona, Sinjura. Saint Monica Gżira, grazzi, Sinjura. Grazzi, Melanna Saint Monica Gżira għal-Leona Grek. U issa għanna twins, it-twins huma għattart Xikluna, Fejt u Emma. Din inċemplu lill-mamma tagħhom sabiex tgħidilna x'inhi l-għażla tagħhom u dawn imorru fl-istess skola. Wara li l-lista kif hija mniżla minn għandna tgħaddi wkoll għal Miss Josette Hammenborn li yes, Signora Tard, bonġu, Santa Monica Birkirkara, grazzi Signora, grazzi, grazzi. Santa Monica Birkirkara għal-Twins Fejt u Emma. U hekk imlejna paġna oħra għandi jiena b'kollox għandi 19 il-paġna. Kollha b'8 applikazzjoni fuq kull paġna. Għalhekk spiċċajna 16 l-applikazzjoni u issa ngħaddu għal 17 il-waħda. U qegħdin inċemplu issa lill-mamma ta' Michelle Grek, tajjeb. U mbagħad din l-ismijiet jinkitbu fuq l-listi ta' kull skola. Aħna għandna karta bl-isem ta' kull skola, kemm għandha postijiet kull skola u l-ismijiet jiġu kkupjati fuq il-lista tal-iskola partikolari. Hekk inżommu rekord kemm inkitbu tfal f'kull skola. U għandna rekord hawnhekk quddiem fl-istudio qed jinżammu wkoll rekord ieħor mill-kamra li għandna barra mill-istudio minn fejn qegħdin iċemplulkom. U dawn iridu jaqblu wkoll aħna dejjem niċċekkjaw ix-xogħol li kollox qed jimxi pari passum li kollox qiegħed jaqbel ħalli ma jkollniex żbalji u ma nispiċċawx b'xi ħadd li jew m'għandniex post għalih jew post baqa' vojt tajjeb biex kollox jimtela u jimxi sew. Għalhekk għandna ħafna cross-checking sabiex dan il-proċess ikun proċess tajjeb, leali u trasparenti kemm jista' jkun. Nirringrazzja lil yes, l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal Michelle, Sacred Heart, grazzi, Sinjura. Sacred Heart għal Michelle Grek, dik kienet 17 l-applikazzjoni, pero fil-rankorter wasalna fin-numru 16, issa jmiss il-numru 17, peress li kellna twins. L-odwa tajba ser? Bon, mela, għal Michela, Saint Monica Gżira, grazzi ser, grazzi. Saint Monica Gżira għal Michela Ciliberti. Yes, l-odwa tajba, Signora Conti. Saint Monica Birkirkara, grazzi, Signora, grazzi. Saint Monica Birkirkara u issa ngħaddu għal mamma ta' Ġael Sammut, tajjeb ta' Ġael Sammut. Nixtieq nirringrazzja lit-tim tal-Uffiċċju ta' Dħul fl-Iskel tal-Knisja li jiċċekkja kollox, jipprepara kollox sabiex dina l-laqgħa tagħna magħkom u dan il-proċess kollu jimxi b'mod preċiż u b'mod organizzat. L-odwa tajba, Sinjura. Bonġu. Saint Monica Birkirkara, grazzi, Sinjura, grazzi. Naħseb tajb li tkunu tafu li ikonna, yes, l-odwa tajba, Sinjura. Għalleja xtażel, Sinjura? Saint Dorothy Zebbuċ, grazzi, Sinjura, grazzi.
Mela dik kienet l-għażla wkoll tal-mamma tal-Lea May Kutajjar li għażlet St. Dorothy Zebbuċ u issa din ninċemplu lil min qiegħed fir-rank 21 Ele Bondin. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura? St. Monica Birkirkara. Grazzi, Sinjura. Grazzi. St. Monica Birkirkara. Naħseb tajb ukoll li ninformakom li jkun jaqbel li meta nċemplulkom, speċjalment meta nċemplulkom dit-tieni tarba biex tidħlu fl-istudio, tbaxxu daqsxejn il-volume tal-yes. Yes, Signora, good morning, Kezja. Kezaja, yes. Għax Skola? St. Monica Birkirkara. Grazzi, Signora, grazzi. Kezaja Bezzina, għanna St. Monica Birkirkara. Mela, Signora Borċ, l-għodwa tajba. Bonġu għal-Kelsi. St. Monica Gżira, grazzi Sinjura, grazzi St. Monica Gżira għal Kelsi Borċ u tjajdu li mir-reġija li l-iskola ta' St. Monica Gżira imtliet ukoll fil-każ issa nagħtu daqsxejn titwila għal dawn l-applikazzjonijiet li saru għal St. Monica Gżira, nagħtu daqsxejn rendikont taraw fuq l-iskrin tagħkom u dawn huma l-applikazzjonijiet li għandna. Huma 5 applikazzjonijiet u għandna lil Galja Eliz, Benivenja Briana, Grek Leona, Ciliberti Michela u Borċ Kelsi. Tajjeb, dawn huma l-postijiet li kellna disponibbli St. Monica Gżira. Issa inkomplu blanżliet tagħkom, naslu għall-24. Yes, għal Joyce, bonġu Sinjura, bonġu. Għal Joy, St. Monica Birkirkara, grazzi Signora, grazzi. St. Monica Birkirkara għal Joy Caruana u sanaddu għal mamata Kate Camilleri dik li tinsab fil-25 post, tajjeb, tinċemplula bħalissa. Bonġu sir, bonġu. Yes, għal Kate. St. Joseph Paula, nirringrazzjak. Thank you, St. Joseph Paula, għal Kate Camilleri. U issa din inċemplu lil-mama ta' Emma Mintoff, tajjeb. Natikom ftit ftajtu, dan dikon ta' xie involvi dan il-proċess tal- Yes, il-Signora Mintoff, l-għodwa tajba. Bonġu, għal Emma. St. Dorothy Slima. Thank you, Signora, grazzi. St. Dorothy Slima għal Emma Mintoff. Signora Kutajjar, l-għodwa tajba. Bonġu. Għal-Kaja xtażel, Signora? St. Joseph Paula, grazzi, Signora, grazzi. U s-sedin inċemplu l-mama ta' May Mikallef li Yes, l-għodwa tajba, Signora. Għal-May xtażel? St. Monica Birkirkara. Grazzi, Signora. Grazzi, St. Monica Birkirkara għal-May Mikallef. U s-sanaddu għal Mija Grek, għal-mamata, tinċemplu l-mamata Mija Grek li tinsab fid-29. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Sacred Heart. Grazzi, Signora. Grazzi. Sacred Heart għal Signora Grek. U s-sanaddu għal mamata Julie May Balzan, tinċemplu la propju bħalissa. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Yes, għal Julie.
Sacred Heart. Grazzi, Sinjura, auguri. Auguri, ekkanna zla oħra. Julie May Balzan tibda tattendi wkoll l-iskola ta' Sacred Heart u issa din inċemplu l-mama ta' Kira Gawci u wasalna fil-31. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Bonġ. Sejn Dorothy ta' Ħazzabuġ. Grazzi, Sinjura. Grazzi, mela, Sejn Dorothy Ħazzabuġ għal mama għal Kira Gawci, kif għaltinna l-mama taħħa tajjeb Sejn Dorothy Ħazzabuġ. U hekk imlejna paġna oħra, din hija r-raba paġna minn 19 il-paġna li għandi, u ngħaddi issa lin-nutar sabiex jara li ktibt dak li għadd, għax kultant ma nafx jekk jidrilkomx konna xi ħaġa f'moħħna u nikbu xi ħaġa oħra, allura tajjeb li niċċekkjaw l-affarijiet. Bħalissa qegħdin inċemplu l-mama ta' Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, għal Eve St. Joseph Paula, grazzi, Sinjura. Grazzi. U issa għandna twins ukoll, twins Ellul, Julia u Emma. Julia u Emma. Jekk niftakar sew, sewa l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, bonġu. Għal Julia u Emma, St. Monica Birkirkara, grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi, grazzi. Mrs. Desira, l-għodwa tajba. Bonġu, għal Penelope, Sacred Heart College. Grazzi, Signora, grazzi. Thank you. U issa ngħaddu għal 35 applikazzjoni ta' Emma Camilleri. Tajjeb li nċemplu l-Signora Camilleri. L-għodwa tajba, Signora? Yes, għal Emma? Sacred Heart, grazzi sa' Signora, grazzi, grazzi. Sacred Heart għal Emma Camilleri. U għedin nistan ċemplu l-mama ta' Tea Bonnici. Yes, l-għodwa tajba, Signora? Bonġu. Saint Monica Birkirkara, grazzi, Signora. Grazzi, Saint Monica Birkirkara għal Tea Bonnici. U issa għanna l-Eni Antonozoviski. Wasalna fis-37 applikazzjoni. Tajjeb. Kont se nagħtikom daqsxejn rendi kont tal-proċess ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja, kif tafu f'Novembru nippubblikaw Yes, good morning. Good morning. What do you choose for Annie? Saint Monica Birkirkara. Thank you. Thank you. Good day. Saint Monica Birkirkara. U issa ngħaddu għal mama ta' Amelia Aber. Wasalna fit-8 l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, bonġu, x'nażlu għal Amelia? Sacred Heart. Grazzi, Sinjura, grazzi, grazzi. Mela mlejna paġna oħra, 5 paġna, u ngħaddu għall-applikazzjoni 39. U għedin inċemplu l-mama ta' Nicole Healy. Tajjeb, mela joħorġu l-regolamenti, jibdew isiru l-applikazzjonijiet. Pratikament kollox ikonna iktar minn 3005 applikazzjoni. Tajjeb, nixtieqkom timmaġinaw dan il-volum. Yes, l-għodwa tajba. Yes, għal Nicole x'nażlu, Sinjura? Saint Monica Birkirkara. Thank you. Thank you.
U issa tinċemplu l-mama ta' Mej Karwana wasalna fl-40 applikazzjoni. Dawn it-3500 applikazzjoni li l-lum saru jisiru kollha online qabel kien ikonna xi 60 u 65% minnhom li jisiru online u l-bqija kienu jisiru fid-diversi ċentri. L-għodwa tajba, Sinjura? Yes. Saint Monica Birkirkara, grazzi Signora, grazzi, auguri. Dawn l-applikazzjonijiet kollha jiġu inseriti fuq databases differenti. Bonġużer, x'nażlu għal Victoria. St. Joseph Slima, thank you. Mela dik kienet l-għażla tal-papa ta' Victoria Nicole Bezzina li għażla St. Joseph Slima. U issa ngħaddu għal 42 applikazzjoni għal Eżmej Ellul. Dawn l-applikazzjonijiet kollha li nirċievu permezz ta' online jridu jiġu ċċekkjati kollha. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, bonġu. Yes, Iva. Grazzi, Sinjura. Grazzi, auguri. Grazzi, grazzi. Mela, Sinjura għazet Our Lady Immaculate School ġewwa il-Ħamrun. Għal-tifla tagħha Eżmej Ellul. U issa din inċemplu l-mama ta' Katrina Sultana. Dawn l-applikazzjonijiet jiġu inseriti fid-databases u għalkemm illum bil-permezz tat-teknoloġija. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Hello? Yeah, bonġu, bonġu, bonġu. Yes? Sacred Heart. Grazzi, Sinjura, napprezza. Thank you. Grazzi. Nirringrazzjakom il-kol tal-kollaborazzjoni ta'kom għaliex propju naħseb illum qed nagħmlu record time dolodu. Wasalna fil-43 applikazzjoni, anzi fil-45 għaliex kellna żewġ twins u l-ħin huwa l-10 u 5. U bdejna ftit wara d-9 u nofs, ġir finqas minn nofsija għamilna 45 applikazzjoni u grazzi ħafna tal-kollaborazzjoni tagħkom u tal-ħidma tal-istaff li għandna li qed iċemplulkom u intom qegħdin tirrispondu mill-ewwel tajjeb. Issa din inċemplu lill-mamma ta' Alice Rose West. Kontit ngħid li għalkemm illum il-proċess permezz tat-teknoloġija wieħed jiffranka ċertu xogħlijiet, fakkar però li f'dan il-ċirkustanzi wieħed irid jiċċekkja dak kollu li l-uniktar mill-li toqgħod tittajpja u ddaħħal tittajpja l-ismijiet. Yes. Sinjura, bonġu, bonġu. Sacred Heart, grazzi, Sinjura, grazzi, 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 grazzi. Isir ħafna xogħol ta' checking li hemm id-dejta korretta, l-ismijiet huma korretti, l-indirizzi huma korretti. Tajjeb, kultant konna min, yes. L-għodwa tajba, Sinjura? Good morning, good morning. Għal-Eliz, x'nażlu? Sacred Heart, San Julian. Grazzi, Sinjura. Same, thank you. U ikonna applikazzjonijiet fejn intom tinformawna li għadkom ħatibatunna iktar dokumentazzjoni, nżommu nota, dak li kun dana, iwieġbu ħafna telefonati ta'kom u l-emails ta'kom. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, bonġu, għal Kejana, Kamilleri, fenek. Saint Monica Birkirkara. Grazzi, Sinjura. Grazzi, l-għodwa tajba. Saint Monica Birkirkara għal Kejana Kamilleri Fenek. U reġijiet tgħidli li l-iskola ta' Saint Monica Birkirkara għadha kif imtliet jien imlejt paġna oħra, paġna 6, naraw fl-imkien min kienu dawk li għażlu Saint Monica Birkirkara. Li huma Maraja Wright,
Emma Mifsud, Fejt Attard Ċikluna, Emma Attard Xikluna, Xejjen Konti, Ġajel Samud, El Bondin, Kezaja Bezzina, Joy Karwana, May Mikallef, Giulia Ellul, Emma Ellul, Tea Bonnici, Annie Antonovski, Nicole Healy, May Karwana, Kejana Kamilleri Fenek. Daw kienu il-tfal li mis-sena d-dieħla se jibdaw jattendu St. Monica bil-Kirkara skont l-għażla tal-ġenituri tagħhom tajjeb. Hekk għandna 3 skejjel li ġiġa imtlew, għalhekk l-għażla fost l-iskejjel naqset xi ftit, infakkar li però minn jixtieq li forsi jibqa' bit-tama għandu t-tama jew ix-xewqa ħanajdlek bejn it-tama u x-xewqa li forsi jażel xi waħda minn dawn l-iskejjel ikun jista' jibla il-formola tal-waiting list. Din il-formola tridu nibatu ilkom, tajjeb, nitolbukom ftit paċenzja oħra sabiex f'dawn il-ġranet li ġejjin nibatulkom dina il-lista, tajjeb. Kif għadna l-għodwa tajba. Għal Katjana, Sinjura. St. Joseph Paula, St. Joseph Paula. Grazzi, Signora. St. Joseph Paula Al-Katjana Xerri sanaddu għat 48 applikazzjoni li hija ta' Emily Louise Gonzi. Yes, Lodwa tajba, Signora. Gonġu. Sacred Heart, grazzi, Signora, grazzi. Sacred Heart, Emily Louise. U s-sena għal Martina Borg Cosby. Tajjeb. Daw il-waiting list tkunu tistaw timlew il-formula li nibatulkom. Yes, Lodwa tajba, Signora. Good morning. Għal Martina. St. Dorothy Zabbuċ, St. Dorothy Zabbuċ. Mela, St. Dorothy Zabbuċ li ma kellix ħafna postijiet għadħul fl-ewwel sena primarja u Elsa wkoll ir-reġija tajn li imtliet sa fejna fin kellna xi 3 postijiet ekku u nistgħu nerġgħu narawhom flimkien għandna lil Lea May Kutajjar, il-Kira Gawċi u Martina Borg Cosby. Dawn huma 3 titfal li se jibdew jattendu wkoll St. Dorothy Zabbuċ is-sena d-dieħla fl-ewwel sena primarja u hekk naqset ukoll skola oħra li minn dawk li tistgħu tażlu kont qed nitkellem fuq il-possibilità li wieħed qiegħed lilu nnifsu fuq il-waiting list, għandkom iċ-ċans tindikaw sa 5 skejjel tajjeb, fil-waiting list infakkarkom tniżlux l-iskola li tkunu għażiltu tajjeb. Imma għażlu skejjel oħra l-iskola li intom għażiltu dikka diġà hija tagħkom hekk ġa miktubin f'dik l-iskola u m'hemmx għalfejn tindikawha, għażlu indikaw skejjel oħra. Il-kriterju fundamentali tal kif ħanażlu jekk inħoloq xi post vaganti f'xi skola min se nċemplu huwa il-kriterji li għandna fir-regolamenti li huma l-ewwel il-kriterji tal-ewwel kriterju, nibdew minn dawk ta' jekk kalli jista' jkun ma tantx ikollna mid-djar tal-Knisja, xi tfal mid-djar tal-Knisja, tal-impjegati tal-aħwa. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Hello, yes, Alema? All right, grazie, Signora. Grazie. Is-Sinjura għażlet Our Lady Immaculate għal Emma Farrugia. Our Lady Immaculate ġewwa il-Ħamrun. U issa ngħaddu għal Ilenia Paċ Karwana. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu, għal St. Dorothy Slima. Grazzi, Signora. Grazzi. U
issa għal-għana xwiereb Bużuttil, tajjeb. Mela, fuq il-waiting list tistaw tindikaw 5 skejjel, tistaw tinkitbu fuq il-waiting list kemm jekk tażlu skola u anke jekk ma tażlu skola, no choice, tajjeb. Mhux tiltilfu il-post. U anke minnu ġa miktub forsi f'xi skola jista' u qiegħed ovvjament f'dawn il-listi jista' jinkiteb ukoll fuq il-waiting list. Nibdew bil-kriterji kont ngħidilkom tal-djar ta' tfal li jista' jkunu fid-djar tal-Knisja. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Sacred Heart, Sacred Heart. Grazzi, Sinjura, grazzi. Sacred Heart. Il-kriterji kif nimxu waħda wara l-oħra huma tfal fid-djar tal-Knisja, tal-impjegati, tal-aħwa u mbagħad skont ir-rank order, tajjeb. Da jiġi kollu spjegat mis-sena l-oħra law frott nistgħu ngħidu tal-COVID fejn kellna il-proċess tal-reġistrazzjoni sar iktar ikkompjuterizzat, mentri qabel konna iktar nużaw il-karti, frott ta' dan l-iżvilupp li sar mis-sena l-oħra law bdejna wkoll din il-lista ta' minnu fuq il-waiting list qed intellawha wkoll permezz faċilitajna x-xogħol permezz tad-databases li għandna u nistgħu ntellawha allura llum mingħajr ħafna diffikultà wkoll fuq il-website tal-knisja.mt. Dejjem nistidinkom biex taraw il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fejn hemm ħafna informazzjoni dwar dan il-proċess ta' dħul. Tajjeb, din il-paġna hija organizzata tant hemm dokumenti kieku konna impoġġuhom kollha wara xulxin mingħajr ma norganizzawhom, kien ikonna lista ma tispiċċa qatt, imma huma dokumenti organizzati skont il-livell ta' dħul. Mara jekk jiena rrid nara xi ħaġa dwar id-dħul fl-ewwel sena primarja, immur infittex il-livell tal-ewwel sena primarja, niklikja fuqu u joħorġu tara taħt xulxin id-dokumenti relatati l-informazzjoni li għandna dwar l-ewwel sena primarja. Jekk irrid dwar il-Form 1, nażel tal-Form 1. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. St. Joseph Paula, grazzi, Sinjura, grazzi. Grazzi. St. Joseph Paula għal Marija Farrugia. U stedin inċemplu l-mama ta' Jodien Caruana. Yes, hello. Sewa. St. Dorothy Slima. Grazzi, Signora. Grazzi, grazzi. Mela, dik mlejna paġna oħra stanaddu għal min qiegħed fir-rank order 55, wasalna fis-57 applikazzjoni u għedin inċemplu lill-mama ta' Martina Kassar. Martin. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, bonġu. Għal Martina, Sacred Heart San Ġiljan. Grazzi, Sinjura. Grazzi, grazzi. Sacred Heart għal Martina Kassar. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello, hello, yes. Bonġu. Allea, Sacred Heart. Grazie, Signora. Grazie. Grazie. Sacred Heart, Allea. Allea. U istedin inċemplu l-Ela Paraskandalo, l-mama taħħa, biex tatina l-għazla taħħa sa tkun. Tajjeb. Mela, il-kriterju l-iktar wieħed relevanti huwa dak ta' mbagħad skont ir-rank order. Hello, bonġu. Għal Ella, Sinjura? Sacred Heart. Thank you, Sinjura. Thank you. Good day, good day. Mela għażlet is-Sacred Heart għal Ella Paraskandolo. U s-sedin inċemplu l-mamma ta' Emma Wood.
Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Hello. Good morning. Al-Emma? Sacred Heart. Thank you, Sinjura Auguri. Thank you, thank you. U s-sedin inċemplu l-mama ta' Scarlett Buzuttin. Kważi wazalna fil-60, din hija 59, minnu qiegħed fil-rank order 59, u fil-fatt hija l-51 applikazzjoni. Dan minn total ta' 100. Yes, Lodwa tajba, Sinjura? Bon. Our Lady Immaculate. Grazzi, Sinjura. Grazzi, Wagur. Grazzi, grazzi. Sinjura għazlet Our Lady Immaculate ġewwa il-Ħamrun. U s-sedin inċemplu l-mama ta' Mija Aġus, ta' Mija Aġus. Lodwa tajba, Sinjura? Sacred Heart, Sacred Heart. Grazzi, Sinjura, auguri. Sacred Heart. Sacred Heart mela għal Mija Aġus. U s-sanaddu għal Amy Zammit Giuliano. Bonġu, sir, bonġu. Bonġu għal Amy. Sacred Heart, grazzi ta', grazzi, good day. Sacred Heart għal mama għal Amy Zammit Giuliano. Kenna l-papa u s-sanaddu għal Emma Police Xikluna. 62 post wasalna biex nimlew paġna oħra. Wasalna fit-tmim paġna. Et inċemplu bħalissa l-mama ta' Emma Police Xikluna. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Sacred Heart. Grazzi, Sinjura, grazzi. Grazzi, grazzi. Sacred Heart għal Emma Police Xikluna. U b'dika l-għażla mnejna paġna oħra u paġna 8 imtliet ukoll ngħaddu għal paġna 9 u 63 applikazzjoni li hija ta' Ela Tabone, ta' Ela Tabone. Kont ngħidilkom li yes. Lodwa tajba. Bonġu. Għal Ela. St. Joseph Paula. Thank you. U dik kienet 63 applikazzjoni l-minu fil-dak il-rank order u ngħaddu issa għal Kolaja Lili Cardona. Tinċemplu l-mama tagħha tajjeb. L-aktar kriterju rilevanti mela għal waiting list huwa dak ta' mbagħad tar-rank order, ġifieri r-riżultat li intom ħadtu mill-aħħar pol ta' dak li qed nimxu miegħu illum, nerġgħu nimxu bih ukoll biex jigwidana fil-postijiet vaganti jekk inħolqu xi postijiet vaganti minn sanċemplu li qegħdin fuq il-waiting list. Lodwa it-tajba. Bonġu. St. Joseph Paula. Grazzi, Sinjura. Grazzi, grazzi. Mela għandna St. Joseph Paula għal Kolaja Lili Cardona. Yes, għandna reġija tajdi li St. Joseph Paula imtliet ukoll u għalhekk issa nistgħu naraw min huma dawk it-tfal li ħajbdew jattendu ġewwa dina l-iskola. U fl-ewwel post għandna lil Marjana Buzuttil Rizjot, Kate Camilleri, Kaja Joe Kutajjar Ebejjer, Avi Delija, Katjana Xerri, Marija Farrugia, Ela Tabone, Lili Cardona Kolaja. Dawk huma tfal li l-ġenituri tagħhom għażlu li jibdew jattendu ġewwa St. Joseph Paula. Tajjeb, għalhekk naqset oħra mill-iskejjel li intom tistgħu tagħżlu minnhom
u nkomplu bil-proċess tagħna issa bħalissa din inċemplu lil ġenituri ta' Jennifer Royal Butt. Sa naraw sa tkun l-għażla tagħhom wasalna fil-rank order 65 tajjeb. Mela, konna nitkellmu ftit fuq il-waiting list li aħna nibatulkom permezz ta' email, nibatulkom ukoll il-dettalji tal-għażliet tagħkom, nitolbukom tikkonfermawhom, anke tkunu tistgħu tagħmlu l-ħlas tar-reġistrazzjoni, tikkonfermaw ukoll il-kollaborazzjoni tagħkom mal-iskola li intom għażiltu. Good morning, sir. Good morning. What do you choose for Jennifer? Our Lady Immaculate Hamrun. Thank you, good day. Our Lady Immaculate Hamrun. Mela, Signora Vassallo, l-odwa it-tajba. Bonġu, għal Amy. No choice. Grazie, Signora, grazie, auguri. Grazie. U dik kienet is-66 applikazzjoni, issa tinċemplu lil mama ta' Nora Marie Darmanin, fis-67 rank order. Naħseb li sejrin ta' Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu. Saint Dorothy Slima. Grazie, Sinjura. Grazie. U issa qegħdin ngħaddu għal 68 applikazzjoni li għandna f'dak ir-rank order, għandna l-Elise Farrugia. Yes. Our Lady Immaculate, Signora. Grazie, Signora. Grazie. Mela, Signora għażlet Our Lady Immaculate għal Elise Farrugia Pisani. U s-sedin inċemplu l-mama ta' Temzin Mifsut. Yes, l-odwa tajba, Signora. Hi. Għal Temzin. Sacred Heart. Grazie, Signora. U issa din inċemplu l-mama ta' Eliza Abdilla. Wasalna fil-numru fil-rank order 70 u wasalna jina wasalt fit-tmim ta' 9 paġna. L-odwa tajba, Signora. Bonġu għal Eliza. Hello. A Sacred Heart. Grazie, Signora. Grazie. Ekkim lejna paġna oħra u s-sanaddu għal paġna 10 u tinċemplu issa l-mama ta' Michela Zammit. Lodwa tajba, Signora. Mela għal Michela. Sacred Heart. Grazie, Signora. Grazie. Sacred Heart. Yes. U issa din inċemplu l-mama ta' Lara De Celis. Tajjeb. Tajjeb niftakru kol daqxejn fl-iżvilupp ta' dan il-proċess li aħna għaddejjin minnu li kien frott ukoll tal-ftehim li ntlaħaq bejn il-Knisja u l-Istat fil-bidu ta' snin disajnijiet wara snin ta' ħafna diskussjonijiet li kien sar ftehim bejn l-Knisja u l-Istat fejn il-Knisja ċediet il-proprjetà li kellha, l-Istat wieħed ukoll li iħallas il-salarji tal-maġġoranza tal-impjegati fl-iskejjel tal-Knisja u però saru wkoll ċertu kundizzjonijiet.
Waħda mill kundizzjonijiet li saru li jidħul fl-iskejjel tal-Knisja ikun b'mod oġġettiv. Ġifieri mhux l-iskejjel tal-Knisja jaqbdu jdaħlu lil min iridu, imma jsir b'mod trasparenti fil-dokument il-kelma li tintuża huwa b'mod oġġettiv u din hija ħaġa importanti. Ingħataw ukoll il-possibilità li ovvjament li l-aħwa jidħlu fl-istess skola. Din hija naħseb kulħadd jifhimha li tagħmel ħafna u ħafna sens li l-aħwa jattendu l-istess skola. Sintendi hawnhekk qed għandna wkoll diffikultà sal-lum għaliex tapplika biss għal dawk li jistgħu jattendu l-istess skola. Għad għandna tfal li speċjalment fejn għandna subien u bniet fejn huma aħwa u fejn jidħol pereżempju t-tifel u jkun fi skola tas-subien u t-tifla ma tistax tidħol fi skola oħra tal-Knisja għaliex ma tistax tattendi l-istess skola ta' huwa għaliex hija skola tas-subien biss. Tajjeb, jiġifieri għalkemm hawnhekk għandna pereżempju dan il-kriterju dan qed għandna dan l-impass jew għandna dina d-diskussjoni. Ma' żmien imbagħad kien daħal ukoll fl-2010 kien daħal ukoll il-kriterju ta' tfal tal-impjegati. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għall-Lara, x'nażlu, Sinjura? Sacred Heart, grazzi, Sinjura. Tajjeb u dik hija l-għażla ta' Sinjura tal-mama ta' Lara De Celis. Bħalissa din inċemplu lill-mama ta' Amy Farrugia wasalna. Yes, Lord. Yes, hello. Sacred Heart. Grazzi, Sinjura. Grazzi, thank you, Sacred Heart. Sacred Heart għal Amy Farrugia. U s-sedin inċemplu lill-mama ta' Arjana De Bono. Kienata wkoll jissemma wkoll f'dan il-ftehim f'dan id-dokument li jintrefaw ukoll postijiet għal każijiet soċjali u każijiet ta' tfal fil-bżonn. Tajjeb, ġifieri hawn dawn il-konsiderazzjonijiet li huma mniżlin b'mod ċaru tont f'dan il-ftehim storiku li aħna llum għadna nimxu fuq. Tajjeb, hemm anke regolat kif għandhom jisiru l-kalkoli tal-impjegati li jaħdmu mal-iskejjel tal-istat, dawn jiġu prezentati l-education, kull impjegat fl-iskejjel tal-Knisja kollha jiġu approvati wkoll mid-Dipartiment tal-Edukazzjoni. Tajjeb li wieħed ikun jaf dana li mhux ma nagħmlux nagħmlu li rridu. Les l-għodwa tajba, Sinjura De Bono. Bonġu għall-Arjana. Sacred Heart, grazzi Sinjura, grazzi. Sewa set inċemplu lill-mama ta' Giulia Marija Fino, tajjeb. Mela kollox isir b'attenzjoni kbira kemm min-naħa tal-iskejjel tal-Knisja u anke min-naħa tad-Dipartiment tal-Edukazzjoni. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Sacred Heart. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Tajjeb li niftakru li forsi mhux kulħadd ikun konxju li l-ispiża tal-iskejjel tal-Knisja illum l-ispiża, naħseb l-ispiża tas-servizz għax huwa servizz nazzjonali ħan niftehmu kieku l-iskejjel tal-Knisja ma jeżistux dan is-servizz irid jingħata xorta mill-Gvern permezz ta' skejjel tiegħu. Imma llum l-iskejjel tal-Knisja għandhom budget iktar minn 100 miljun, tajjeb minn 100 miljun. Hija somma enormi u għalhekk tajjeb li wieħed ikun konxju li u jsir tajjeb li dawn il-fondi pubbliċi tintefqu tajjeb u sewwa u kif għandu jkun. Għalhekk isir awditjar kemm min-naħa tal-iskejjel tal-Knisja, kemm min-naħa tal-Awtorità tal-Ministeru tal-Edukazzjoni u anke mill-Awditur Ġenerali. Yes, l-għodwa tajba. Bonġu x'nażlu għal Kenil. Our
Our Lady Immaculate. Tajjeb, Sinjura, grazzi. Grazzi, grazzi. Our Lady Immaculate għal Kenny l-Kuxkiri se tinċemplu l-mama ta' Sara Mikallef. Kontit ngħid li yes, l-odwa tajba, Sinjura. Sacred Heart. Thank you, Sinjura Sera. Tajjeb, tajjeb. Sacred Heart għal Sera. U se din nċemplu l-mama ta' Emma Xkembrina wasalt fit-tmiem ta' paġna 10 minn 17 il-paġna, ġifieri wasalna fin-nofs, nirringrazzjakom ħafna tal-kollaborazzjoni ta'kom għax pratikament għamilna 80 applikazzjoni u kull ma jilna kważi sija biss. Mela, l-odwa tajba, Sinjura. Emma xkemm Iva, xtażel, Sinjura? Sacred Heart. Grazzi, Sinjura. Grazzi, grazzi. Mela għandna Sacred Heart għal Emma Xkembri, jiena mlejtu ukoll issa paġna 10. Ngħaddu għal paġna 11 tajjeb u qed inċemplu issa lill-mama ta' Emilia Karwana. Emilia Karwana. U kontit ngħid li anke l-awdutur. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Sacred Heart. Grazzi, Sinjura, grazzi. U s-sanaddu minnu qiegħed fit-80 fil-rank order 80 għandna lil Gwen Powell. Tajjeb. Yes, l-odwa tajba. Sacred Heart. Thank you, Sinjura. Thank you, thank you. Good day, good day. Mela, ekk ukoll dik kienet l-għażla tal-mama ta' Gwen Powell li għażlet is-Sacred Heart. U tjajduli li Sacred Heart issa impliet għalhekk naraw min kienu l-ġenituri li għażlu din l-iskola għat-tfal tagħhom. U nibdew billi naraw il-Katerina Borch Marija, Ela Tanti, Nina Borch Giuliano, Pinar Abela Baldacchino, Emilia Caruana Wenninger, Serena Kauki Briffa, Michelle Grek, Mia Grek, Julie May Balzan, Penelope Mela Desira, Emma Camilleri, Amelia Aber, Katrina Sultana, Alice Rose West, Elise Anastasi, Emily Louise Gonzi, Anna Xwireb Buzutti, Martina Kassar, Lea Borch, Ela Paraskandalo, Emma Wood, Mia Agius, Amy Zammit Giuliano, Emma Pulis Xikluna, Temzin Mifsud, Eliza Abdilla, Michela Zammit, Lara De Celis, Amy Farrugia, Ariana De Bono, Giulia Maria Fino, Sara Mikallef, Emma Xkembri, Emilia Karwana u Gwen Powell. Dawn huma tfal li l-ġenituri tagħhom għażlu li sabiex is-sena d-dieħla l-ewwel sena primarja jibdew jattendu l-iskola ta' Sacred Heart ġewwa San Ġiljan. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, għajdli. St. Joseph's Lima l-Angelika. Thank you, Sinjura. Thank you. U għal Freeman. Yes, l-għodwa tajba. Bonġu, ser. Għal Kerry. St. Dorothy Slima. Thank you. Dikko kienet l-għazla ta' Kerry Freeman, issa tinċemplu l-mamma ta' Caroline Borch Xwireb. Wasalna fit 83 applikazzjoni. Kundizzjonijiet oħra li kienu tpoġġew f'dak il-ftehim storiku tal-1994
wieħed u design kienu li pereżempju l-iskejl tal-Knisja jkunu ikollhom ċikli sħaħ. Yes, l-odwa tajba ser. Bonġu għal Caroline. No choice, grazzi grazzi. Grazzi, no choice għal Caroline. U issa ngħaddu għal Martina Farrugia. Martina Farrugia tinċemplu lill-mamma tagħha. Kont għadni nispjegalkom nsemmilkom ftit il-kondizzjonijiet li hemm f'dan il-ftehim, u wieħed minnhom kien li l-iskejl tal-Knisja jkunu ċikli sħaħ. ċikli sħaħ ifisser li jew tkun skola li għandek il-kindergarten sħiħ, mela l-għodwa tajba. Our Lady Immaculate, grazzi sir, grazzi. U issa ngħaddu għal Chloe Rose Azzoppardi. St. Joseph Slima, mis-Sinjura Azzoppardi. St. Joseph Slima, grazzi Sinjura, grazzi. St. Joseph Slima għal Chloe Rose Azzoppardi. U issa ngħaddu għal Maja Xikluna Vella. Tajjeb, u wasalna fit-tmiem ta' paġna 11 minn 19 il-paġna, rank order 86. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Bonġu. Our Lady Immaculate, you're right, grazzi Sinjura Iva. Bye. Our Lady Immaculate. Għal Maja Xikluna Vella, spiċċajna 86 applikazzjoni, spiċċajna wkoll paġna 11 u nibdew paġna 12, qed inċemplu issa lill-mamma ta' Lea De Gabriele fis-87 post, tajjeb fis-87 post. Kont qed ngħidilkom mela li l-iskejjel iridu jkunu ċikli sħaħ, pereżempju tkollok l-iskejjel. Yes, l-għodwa tajba. Bonġu. Yes, Lea. Yes, xtażel skola. St. Dorothy Slima. Grazzi, Sinjura. Grazzi, St. Dorothy Slima. U issa ngħaddu. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal Emma. Our Lady Immaculate. Grazzi, Sinjura. Grazzi, Our Lady Immaculate. Għal Emma Falzon Sherry. U issa din inċemplu lill-mamma ta' Laura Portelli. ċikli sħaħ kont itnajt, jifri skola primarja sħiħa jkollok mill-year 1 sal-year 6. Mela, s-sur Portelli, l-għodwa tajba. St. Joseph Slima għal Laura. Thank you. Grazzi. U s-sedin inċemplu l-mamma ta' Emilia Buġeja. Wasalna fid-design applikazzjoni. ċikli sħaħ mela jfissru, all right, għanna fuq il-linja. L-għodwa tajba, Sinjura Buġeja. Għal-Emilia. St. Joseph Slima, grazzi, Sinjura. Grazzi u auguri. U issa ngħaddu għal Sofija Kakija Kirkop, wasalna fit-92 applikazzjoni. Tajjeb, nċemplu propju lill-mamma issa. U mill-ġdid nirringrazzjakom tal-li qegħdin issegwu b'attenzjoni dina trasmissjoni u tistennew it-telefonati tagħkom u tħallu t-telefons free biex kif inċemplu lkom twieġbu. Naħseb għaddejjin b'record time. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura.
Good morning. Saint Dorothy Slima. Thank you, Signora. Thank you. Thank you. Saint Dorothy Slima, Sofija Kakija Kirkop. U issa din inċemplu l-mama ta' Ilenia Gat fit-93 post, fit-93 post. Il-ħin bħalissa huwa l-10 esquart kważi. Yes, lodwa tajba, Signora. Bonġu, bonġu. Għal-Ilenia, Our Lady Immaculate. Grazzi, Signora. Grazzi, grazzi, grazzi. U għattilkom li l-10 esquart, l-għarrit najt il-11 esquart. 11 esquart. Miexi ġmilu. Imma etna wasalna u kol fil-93 applikazzjoni, dak li għad fil-93 rank order. Yes, Lord, what tajba, Signora? Yes, għalejmi? Saint Dorothy Slima, grazzi, Signora. Grazzi, grazzi. U għekkim lejna applikat kważi paġna oħra, wasalna fil-95 applikazzjoni ta' dak li għed bil-rank order, il-mamata, għed inċemplu il-mamata Elise Baldacchino. U jien wasal biex nispiċċa paġna 12. Tajjeb, risqin lejn il-100, ġifiri jisu baqa 50 applikazzjoni oħra li għat irridu namlu propju dolodu. Wara li aħna nispiċċaw dina il-proċess ma'kom għaw f'din it-trasmissjoni nerġaw lura l-offiċi tagħna. Yes, Lord, what tajba, Signora? Our Lady, grazzi, Signora, grazzi, grazzi. Our Lady Immaculate, ġewwa l-Ħamrun. U hekk imlejna paġna 12 u ngħaddu għal paġna 13. Sewwa. Nerġgħu lura l-uffiċċji tagħna, nerġgħu niċċekkjaw li il-records li għandna fuq id-database huma kollha tajbin, tajjeb u nippreparaw ukoll ir-rendikont il-report li aħna santellaw fuq il-website sabiex intom tkunu tistgħu taraw għas-sodisfazzjon tagħkom u ta' kulħadd. Nibdew nippreparaw ukoll il-xogħol tagħna għall-ġimgħa d-dieħla, tajjeb li tkunu tafu li aħna kull ġimgħa, prattikament kull ġimgħa, qed ikollna żewġ sezzjonijiet bħal dik tal-lum, ġifieri kif nippreparaw nispiċċaw waħda rridu nippreparaw għal dik li jmiss ukoll, tajjeb ħalli l-proċess jibqa' sejjer. Dan x-xogħol ta' bejn polots u reġistrazzjonijiet jihdinna prattikament ftit iktar minn xarejn. Għandna Aprilu, Mejju sħaħ li dejjem ikonna kważi darbtejn fil-ġimgħa niġu l-istudio u jew intellaw polza jew intom tanżlu l-iskejjel li jkun hemm disponibbli għalikom tajjeb. Għalhekk dan huwa biċċa xogħol li tissir waħda wara l-oħra u nimxu pass pass sakemm nispiċċaw l-iskejjel kollha. Fakkar li aħna għandna skejjel 4 livelli, normalment ikonna 4 livelli. Kinder 1, Kinder 2, Year 1 u Form 1. Din is-sena żdiedet ukoll il-Year 4 għal St. Monica gżira tiżidu klassi ġewwa raba sena primarja u din is-sena wkoll ħad naħsib ukoll il-dħul fl-iskejjel ta' Għawdex. Għalhekk dan l-uffiċċju għandu dan ix-xogħol kollu li jrid jieħu ħsiebu u jrid jitqassam matul ix-xhur sajjeb u jrid jitlesta x-xogħol kollu sabiex l-iskejjel ikollhom l-ismijiet tal-applikanti jkunu jistgħu jikkuntattjawkom intom tibdew tippreparaw uniformijiet, kodba u transport u tant affarijiet dettalji oħra sabiex meta jasal Settembru tkunu tibgħatu tfal fl-iskejjel li għażiltu. Lodwa tajba, Sinjura? Yes. Yes. Katalea? No choice. Grazzi, Signora. Grazzi. Grazzi. No choice.
Mej Vella Ġanin hija l-tifla li jmiss li tinċemplu lill-mama tagħha sabiex hija tgħidilna l-għażla tagħha tajjeb. Mela dan ix-xogħol kollu għax hemm diversi livelli u kull livell jerġa' jinqasam f'żewġ gruppi. Għandna l-grupp tas-subien u l-grupp tal-bniet tajjeb. U nimxu pass pass għalhekk fil-waqt li nispiċċaw grupp, l-lum qegħdin nispiċċaw pereżempju qed nagħmlu l-ewwel sena primarja tajjeb, kif nispiċċaw dan u nikdbulkom u noħorġu dawn ir-reports, fl-istess ħin għadu was-sibt u għandna l-ħadd it-tnejn u l-lejla nippreparaw biex nhar it-tlieta nagħmlu l-sessjoni li jmiss. Nibagħtu l-emails bħalma ltqajna magħkom ukoll il-bieraħ fil-għaxija meta jkollna l-għażliet niltaqgħu wkoll mal-ġenituri li jkunu ħjagħmlu l-għażla l-għada, da kollu li jieħu ħafna ħin. L-għodwa it-tajba, Sinjura? Yes, għal Ġanin? St. Joseph Slima. Grazzi, Sinjura, grazzi. L-għodwa tajba, Sinjura Kalleja. St. Joseph Slima, grazzi, Sinjura, grazzi. St. Joseph Slima għal Juklana Kalleja. U issa din inċemplu lill-mama ta' Dame Lince Sara Harrington, naħseb, jew Herring. Yes. Mela, il-proċessi kif ngħidilkom minn waħda għall-oħra. Hekk kif nagħlqu fil-bidu ta' Ġunju nispiċċaw daw is-sessjonijiet, nerġgħu nduru dawn il-livelli kollha u kull grupp li kellna sabiex naraw jekk għandniex xi postijiet vojta li baqgħu vojta jew jekk għandniex xi kanċellazzjonijiet sabiex insejħu lil min imiss. Tajjeb nfakkar li jekk jibqgħu postijiet vojta minn dawk li aħna offrejna illum, aħna mbagħad sa mmorru għal dawk li kienu ħadu sehem fil-polza ta' parteċipazzjoni, naraw min kien imissu u nċemplu lil dak jiġri jibda dak il-proċess ta' xogħol ukoll li nimlew il-postijiet li jibqgħu vojta. Sa dan it-tant ukoll ikun għaddej il-proċess ieħor tal-waiting list fejn jekk ikonna xi waħda li nippreparaw il-listi li sabiex imbagħad intellawhom fuq il-website u hekk intom tkunu informati. Barra minn hekk, barra li nippreparaw dan id-dokumenti, nieħdu ħsieb li jekk ikonna xi ħadd li jħassar minn ġo skola insejħu lil min imiss u dan jitlob ukoll kull darba korrispondenza anka mhux biss mal-ġenituri imma anka mal-iskola u l-iskola tikkanċella lil min kellha qabel, iddaħħal il-ġdid u tinforma u tibda l-proċess ma' l-applikazzjoni mal-istudenti il-ġodda tajjeb. Għalhekk għalkemm jidher li forsi x-xogħol ħajispiċċa fil-bidu ta' Ġunju, fil-fatt ix-xogħol ikomplu matul is-sajf kollu tajjeb. U anke l-iskejjel inżommuhom daqsxejn okkupati wkoll nifhmu wkoll li l-iskejjel ikunu dejjem qegħdin jippreparaw ukoll matul is-sajf għas-sena ta' wara jtellgħu it-tfal minn sena l sena jaraw. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Yes, l-għodwa tajba għal Demlin. St. Joseph Slima, grazzi, Sinjura. Grazzi, grazzi. U issa tinċemplu l-mama ta' Alaja Borċ, propju dik li qiegħda fir-renkorder 100. Dan iġifieri wasalna baqgħna iktar ftit inqas minn 45 applikazzjoni x'naraw, jew pratikament 45. Tinċemplu lill-mama ta' Alaja Borċ. Yes, l-għodba tajba, Sinjura. St. Joseph Slima, grazzi, Sinjura. Grazzi, good day. U issa għandna lil Emma Marie Bishop. Tinċemplu lill-mama ta' Emma Marie Bishop
fil-numru 101. L-odwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Emax. St. Joseph Slima, grazzi, Sinjura. St. Joseph Slima għal Emma Marie Bishop. U issa din inċemplu l-mama ta' Mia Vidal fil-post 102. Jina dal-wat wasal bi. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Mia. St. Joseph Slima, grazzi, Sinjura. Grazzi, mela Sinjura Mia, il-mama ta' Mia Vidal għazlet St. Joseph Slima u r-reġija qed li St. Joseph Slima imtliet ukoll. U għalhekk naraw ukoll il-tfal li għażlu dina l-iskola u nibdew billi fl-ewwel post għandna lil Victoria Nicole Bezzina, Angelika Borch Cardona, Chloe Rose Azzopardi, Laura Portelli, Emilia Buġeja, Janine May Vella, Juklana Kalleja, Damlin Cesare Harrington, Alaya Borch, Emma Marie Bishop, Mia Vidal. Dawn huma tfal li s-sena d-dieħla se jibdew jattendu St. Joseph Slima skont l-għażla tal-ġenituri tagħhom. Sintendi, hemmhekk ukoll hemm tfal oħra li daħlu s-sena l-oħra fit-tieni sena kindergarten. Issa tinċemplu lil mama yes. L-odwa tajba, Sinjura. St. Dorothy Slima, St. Dorothy. Slima. U hekk imlejna paġna 13. U ngħaddu għal paġna 14. Applikazzjoni numru 104 ta' Ela Camilleri Dalli. Il-numru tal-iskejja li jissa tistaw tanżlu minnhom huwa ftit ristret. Pratikament għandna yes, Lord, what tajba, Sinjura? Hello? Bonġu, Sinjura. Alela? St. Dorothy Slima, grazzi, Sinjura. Grazzi. St. Dorothy Slima għal Ela Camilleri Dalli. U naħseb St. Dorothy Slima baqa għandna postijiet u Our Lady Immaculate, jekk min issejjer żball tajjeb. U naħseb baqa għandna wkoll xi postijiet St. Francis Cospicua wkoll. Nittama li mhux qed niżbalja. Intom tistgħu taraw aħjar minni għax għandkom l-screens jgħidulkom eżatt bil-postijiet anke li baqa'. Skola. L-odwa tajba, Sinjura. Hello għal St. Dorothy Slima, thank you, Signora. Grazzi, Signora, grazzi. St. Dorothy Slima għal yes, l-odwa tajba, Signora. Our Lady Immaculate, grazzi, Signora, grazzi. Mela Signora għazlet ukoll Our Lady Immaculate għal tifla tagħha Amelia Marie Borch. U issa tinċemplu lil-mama ta' Kelly Said Vella fil-rank order 107. Tajjeb, sabiex tajdinna hija x'inhi l-għażla tagħha. Jo tagħhom. Wasalna fil-107 postijiet. Applikazzjoni
Nirringrazzjakom tal-kooperazzjoni ta'kom, naħseb il-ħin bħalissa huwa kważi l-11 ta' filgħodu, hekk l-11 ħajdoqqu minn ftit ieħor u wasalna fil-106 ġifieri aħnilna sija u nofs jiġu 90 minuta, nikkonsidraw li kellna forsi anke 10 minuti ta' introduzzjoni, għamilna iktar applikazzjonijiet minn minuta kull wieħed. Il-rekordu il-rate, l-average huwa ta' inqas minn minuta kull wieħed għal kull applikazzjoni. U dana grazzi tal-kooperazzjoni tagħkom li tistennew it-telefoni tagħna. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Our Lady Immaculate Ħamru. Grazzi, Sinjura. Nixtieq niġbed l-attenzjoni hawnhekk ma nafx jekk ridex tkun no choice nitlobkom ir-reġija biex tiċċekkjaw l-applikazzjoni ta' hawnhekk ukoll għaliex ġiġa kellna l-applikazzjoni wkoll permezz tal-impjegati. Jista' jkun kien hemm bżonn però. All right, mela kif kont ngħid ir-reġija tikkonfermali għaliex is-Sinjura applikat ukoll permezz tal-kriterju tal-impjegati u kienet ġiġa għażlet Our Lady Immaculate, jiena nimmaġina li jew ir-raġel jaħdmu f'din l-iskola u għalhekk fil-fatt dan rridu nirrekordjaw aħna hawnhekk bħala no choice għalkemm it-tifla xorta ħadd attendi Our Lady Immaculate għaliex il-ġenituri tagħha xi ħadd mill-ġenituri tagħha jaħdem hemmhekk, probabbilment hija l-om. Dan qed isir permezz tal-kriterju tal-impjegati tajjeb u mhux permezz tal-kriterju tal-polza tal-għażla jew l-applikanti oħra kienet biż-żewġ kriterji. Għalhekk is-Sinjura tinniżluha bħala no choice u għaliex ovvjament it-tifla mhux se tieħu żewġ postijiet, post wieħed se tokkupa. U din hija ġiġa nnutata fir-records tagħna. Issa din inċemplu l-mama ta' Paola Mizzi, edin inċemplu dik li qiegħda fir-recorder 108. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Għal Paola, Sinjura. No choice, no choice. Grazzi, Sinjura. Dik kienet l-għażla tal-mama ta' Paola Mizzi u issa din inċemplu l-mama ta' Mija Kassar li qiegħda fil-recorder 109. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Yes, għal-Mija. No choice. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Mela Sinjura tibqa' għamlet no choice għat-tifla tagħha Mija Kassar. U issa ninċemplu l-mama ta' Jasmin Calafato fil-110 post. Għannaraw. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Saint Dorothy Slima. Grazzi, Sinjura. Grazzi. U għanna Saint Dorothy Slima għal Jasmin Calafato. U issa ngħaddu għal mama ta' Samantha Marie Borg, fil-post recorder 111. U wasalt jiena biex nimla wkoll paġna oħra, paġna 14. L-għodwa tajba, Sinjura? Bonġu, Sinjura. All right, Sinjura, grazzi grazzi. Ok, grazzi. Napprezza wkoll daw ta' no choice li mhux jagħmlu għażla li xorta bil-paċenzja qed jikkollaboraw u xorta jwieġbu t-telefonata tagħna. Dina napprezza jiena daw in-nies setgħu ma tawx kasu ħallewna bħall-erba' f'nofs il-ġimgħa biex ngħidlek. U aħna konna noqogħdu ninkwetaw jekk hemm xi diffikultà nixxi number. Yes, l-għodwa tajba. L-għodwa tajba. Hi. Our Lady Immaculate. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Our Lady Immaculate għal Jade Bartoli.
U se ngħaddu għal 113 għal Filippa Kaskun. Filippa Kaskun. L-għodwa tajba. Hello. Our Lady Immaculate. Grazzi. Grazzi, grazzi. Our Lady Immaculate għal Filippa Kaskun. U issa din inċemplu l-mama ta' Ann Marie Kaminzuli. Tajjeb fil-114 il-post. Konti tnajt xi ħaġa dwar daw li ma jażdu skola li xorta nsibu l-kollaborazzjoni tagħhom, napprezza x'aħna ninkwetaw meta ma naqbdux lil xi ħadd. Tajjeb ma nixtiequ li naqbżu l-ħadd la u nixtiequ nevitaw ċertu inkwiet kemm tagħkom u l-inkwiet tagħkom isir l-inkwiet tagħna. Allora la nixtiequ ninkwetaw aħna u laqas li tinkwetaw intom. Għalhekk napprezzaw meta anke jekk ma tkunu sa tażlu tgħidulna li no choice u hekk inkunu nafu kulħadd ikun jaf kulħadd fejn hu. Aħna nkunu nafu li intom ma żiltu skola, intom tafu li aħna nafu u anke l-pubbliku ġenerali jaf li baqa' skola post vojt tajjeb hekk ikun kollox iktar trasparenti. Għalkemm forsi mhuwiex l-interess m'għandkomx interess partikolari li kif naqbad ngħid la mintomx tażlu skola imma napprezza ħafna l-kollaborazzjoni tagħkom xorta ta' tajjeb u hekk kollox jimxi smoothly u ma jkollniex skossi f'dan il-proċess. Nfakkar li s-sena l-oħra kienet l-ewwel darba li għamilna dina l-għażla online, sewwa qabel konna niltaqgħu magħkom fis-swali u kontu tkunu fiżikament preżenti. Kenna mal-950 reġistrazzjoni li għamilna online. U nirringrazzja l-kollaborazzjoni ta' kulħadd bħalma qed jiġri wkoll din is-sena li ma fallejniex telefonata waħda. Kulħadd ikkollabora, kulħadd wieġeb għat-telefonati, kollha ġew irreġistrati u hekk kulħadd kien jaf kollox x'inhu, kulħadd jaf x'għażel, x'mantażilx u x'baqa' postijiet tajjeb. Għalek, grazzi ħafna tal-kollaborazzjoni ta'kom. Bħalissa din inċemplu l-mama ta' Ann Marie Kaminzuli li hija fil-114 il-post. Fil-114 il-post. Nista' nimmaġan li forsi bħalissa kien hemm min forsi kellu ħsiebu f'xi skola oħra l-għażla tal-iskejjel hija daqsxejn ristretta u għalhekk forsi Yes, Lord, what tajba? Hello? Hello, Ann Marie, Signora? Xtażel? Iva, mbagħad għamilha fuq il-waiting list. All right, Saint Dorothy Slima. Grazie, Signora. Thank you. Saint Dorothy Slima għal Ann Marie Kaminzuli, l-għodwa tajba, Signora. Hello, Signora Dimek. Hello, tlifna l-Signora Dimek, qed nisma' ringing tone u l-inqatat il-linja. Neħdu paċenzja ftit nerġgħu nċemplu lill-mama ta' Ella Louise Dimek. Tlifnija minn fuq il-linja naf li kienet hemmhekk, neħdu paċenzja nerġgħu nċemplula. Din inċemplu l-mama ta' Ella Louise Dimek, il-numru 115. Nagħtu ftit ċans sakemm nerġgħu jsir il-kollegament u nkunu nistgħu nieħdu pubblikament l-għażla tal-mama ta' Ella Louise Dimek. Yes, grazzi Signora, grazzi ta' grazzi, bonġu, grazzi. Saint Dorothy Slima, grazzi Signora, grazzi, napprezza. Signora, mill-ewwel rġajna qbadnija u hekk għandna l-għażla tagħha wkoll li ġiet irreġistrata għal Ella Louise Dimek hija Saint Dorothy Slima u issa ngħaddu għal 116 il-rank order għandna lil May Xkembri. Qed inċemplu propju issa lill-mama tagħha tajjeb. Ftit risqin lejn it-tmiem ukoll 115 lesti, ġifieri dan baqa' għandna prattikament 30 applikazzjoni oħra x'nagħmlu. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Our Lady Immaculate, grazzi Signora. Grazzi.
U dik hija l-għażla tal-mama ta' Mejx Kembri, Our Lady Immaculate. U issa l-għodwa tajba, Sinjura. Iva, x'tażel? Our Lady Immaculate. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Our Lady Immaculate għal-Kelly Gawċi. U l-għodwa tajba, Sinjura. Saint Dorothy Slima. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Saint Dorothy Slima. U issa ngħaddu għal-mama ta' Emma Bonnici li qiegħda fil-119 il-post, jiena wasal biex nimla paġna oħra, paġna 15, u bħalissa din inċemplu lill-mama ta' Emma Bonnici. U l-għażla bħalissa ta' bejn Our Lady Immaculate u Saint Dorothy Slima, naħseb però wkoll għandna xi postijiet jekk rajt sew l-ewwel ħannara kont se ngħidilkom Saint Francisco Spiqua, tajjeb. U ġifri prattikament issa għandna yes l-għodwa tajba. Yes, Alema. Saint Dorothy Slima. Grazzi, Signora. Saint Dorothy Slima għal Emma Bonnici. U għekkim lejna paġna 15 u konna dwar paġna 16 u tinsejħu l-mama ta' Sky Tabone. Sky tinsab fil-120 post. Tajjeb, u skejjel li palissa għanna postijiet li jom Our Lady Immaculate, Saint Francisco Spiqua u Saint Dorothy Slima. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Bonġu għal Sky. Our Lady Immaculate. Thank you, Signora. Thank you, grazie. Dawn huma l-għażla l-Sky Tabone 120. L-għodwa tajba, Signora. Bonġu. Saint Dorothy Slima. Grazzi, Signora. Grazzi. Saint Dorothy Slima għal Lea Lauren Bonnici, tajjeb. U issa din inċemplu lill-mama ta' Joel Vassallo Penza fil-post 122. Għalli nkomplu b'dan il-proċess ta' l-għażla għadħul fl-ewwel sena primarja għall-iskejjel tal-Knisja. Yes, Sur Penza, l-għodwa tajba. Hello. Yes, Saint Francis. Grazzi, sir, grazzi. Mela, il-papa ta' Joel għażel Saint Francis Bormla għal Joel Vassallo Penza. U s-sedin inċemplu l-mama ta' May Camilleri. L-għodwa tajba, Signora. Bonġu, għal Mejx nażlu, Signora. Saint Francisco Spiqua, grazzi, Signora. U s-sedin inċemplu l-mama ta' ħana mifsud. Bonġu, sir, bonġu, x'nażlu għal ħana, sir? Our Lady Immaculate, thank you. Our Lady Immaculate għal ħana mifsud. U s-sanaddu għal 125 post għanna lil Cassidy Aġus Side. Narawx xe tkun l-għażla minn dawn it-tlet skejjel li għanna disponibli għalikom. Yes, l-għodwa tajba, yes. Saint Dorothy Slima. Grazie, Signora. Grazie.
Saint Dorothy Slima għal Cassidy Aġuż Sajd. U issa naddu għaljana Gatt. Mela, Signora Gatt, l-odwa tajba. Bonġux nażlu għaljana. Our Lady Immaculate. Grazie, Signora. Grazie. Grazie. U dik kienet l-għażla tal-mama Tajana Gatt u issa ngħaddu għal 127 rank order għandna l-Zea Camilleri, Yes, l-odwa tajba, yes. Our Lady Immaculate. Thank you, Signora. Grazie. Our Lady Immaculate għal Zea Camilleri. U ekkim lejna u kol paġna oħra, paġna 16. Ekk issa baqanna bis 3 paġni x'nimlew u l-aħħar paġna laqqasija kollha, lek baqanna jisu 2 paġni u nofs. Wasalna fil-128 u aħna għandna sal-145. Tajjeb qed inċemplu lil-mama ta' Veronika Gallia li qiegħda fir-rank order 128. Tajjeb. Nfakka li l-iskejjel li qed tażlu minnhom huma Our Lady Immaculate. Yes, l-odwa tajba, Signora. Bonġu. Saint Dorothy Slima. Thank you, Signora. Thank you. Saint Dorothy Slima għal Veronika Gallia. U issa din inċemplu lil-mama ta' Julia Marie Holmes, 129 fir-rank order. U l-odwa tajba, Signora. Hello, Julia Marie. Bonġu, Signora. Saint Dorothy Slima, grazie, Signora, napprezza. Thank you. Saint Dorothy Slima għal Julia Marie Holmes. U s-senaddu għal 130 post għanna l-Eliza Emanuela Zammiti. Ġemplu l-mama taħħa sabiex tajdinna l-għazla taħħa. L-għazliet bħalissa jisaw jgħaw fuq 3 skejjel għawna Our Lady Immaculate ġewa il-Ħamrun fejn għandek skola primarja u anka sekondarja. Mbagħad għandna Saint Dorothy ġewwa ta' Slima li għandek primarja u mbagħad ikomplu ġewwa Saint Dorothy Ħażebbuġ. U mbagħad għandna Saint Francis Kospikwa li hija skola primarja u mbagħad fejn it-tfal il-bniet ikomplu ġewwa ta' Slima. Tajjeb, jingħaqdu ma' tfal oħra li jkunu qegħdin fl-iskejjel ta' Saint Francis. Saint Francis għandhom 2 primaries oħra, għandhom il-primary ġewwa Birkirkara u għandhom primary oħra ġewwa l-Imsida. Dawn huma primaries li huma co-ed bid-differenza tal-iskejjel l-oħra li huma kollha tal-bniet u għalhekk jista' jkollhom subien u bniet. Ovvjament min għandu subien u bniet jista' għandu speċjalment għandu aħwa iżgħar jista' japplika bil-kriterju tal-aħwa biex jidħlu fil-kinder jew fl-ewwel sena tal-kindergarten jew fit-tieni sena tal-kindergarten. Is-subien il-Sorijiet Franġiskani, fakkar li s-Sorijiet Franġiskani huma kongregazzjoni awċija tajjeb li hija kongregazzjoni lokali li kibret ħafna mhux biss f'Malta ma anke għandha diversi missjonijiet. Għandhom dawn l-iskejjel, għandhom il-kindergardens u għandhom l-iskejjel primarji, għandhom skola sekondarja tal-bniet. Yes, l-odwa tajba, Signora. Bonġu, għal Eliza Emanuela. Saint Francis Kospikwa. Grazzi, Signora. Grazzi. U issa din inċemplu l-mamma tal-Ana Camilleri fil-131 post. Yes, l-odwa tajba, Signora. Hello, bonġu. Allana, Saint Dorothy Slima, grazie, Signora. Grazie.
il-130 St. Francis Cospico xek. Iva. Iva, moment. Issa din inċemplu l-mama ta' Nina Cilja fil-rank order 132. Yes, l-odwa tajba, Signora. St. Dorothy Slima. Grazie, Signora, grazie. Auguri. St. Dorothy Slima. Għal Nina Cilja. U issa naddu għal 133 rank order fejn għanna l-Emma Gauci. Yes, l-odwa tajba, Signora. No choice. Grazzi ta' Signora, grazzi, grazzi. U issa naddu għal mama ta' Rachel Side li tinsab fil-rank order 134, 134. U ftit, jew forsi għaseb progress ġmilu, wasaltina fil-tmiem kważi ta' 17 il-paġna. Yes, l-odwa tajba, Signora. Bonġu, bonġu. Għal Rachel, yes, bonġu. St. Dorothy Slima. Grazzi, Signora. Grazzi, grazzi. St. Dorothy Slima. U issa naddu għall-applikazzjoni ta' yes, Signora Kalleja. Yes, hello. Our Lady Immaculate. Grazzi, Signora. Grazzi, Our Lady Immaculate għal Ela Kalleja. U issa naddu għal 18 il-paġna u għal rank order 136. 136. Dan ifisser li baqanna l-aħħar 10 applikazzjonijiet tinċemplu lil-mama ta' Amber Kirkop. U l-għażliet li għandna tal-iskejjel huma Our Lady Immaculate. Yes, Signora Kirkop. Hello. Our Lady Immaculate. Thank you, Signora. Thank you, Our Lady Immaculate Amber Kirkop. U issa din inċemplu l-mama ta' Nikola Borch fil-137 post. Yes, l-odwa tajba, Signora. Nikola. All right, Signora. Napprezzata? Ok, grazie, grazie. No choice. Ok, grazie, Signora. No choice. U issa din inċemplu l-mama ta' Kesja Angela Buena fil-138 post. Ok, xja. Għandilkom il-verità kultant insib diffikultà fil-pronunzja tal-ismijiet, mux minix familjari ma l-ismijiet kollha. Yes, l-odwa tajba, Signora. St. Dorothy Slima. Thank you. Good morning. Good day. St. Dorothy Slima. U dolodu u issa jmissna l-Valentina Xwira fil-rank order 139 ta' tinċemplu propju l-mama ta' Valentina Xwireb. Yes, l-odwa tajba, Signora. St. Dorothy Slima. Grazzi, Signora. Grazzi. Grazzi. St. Dorothy Slima għal-Valentina Xwireb u issa naddu għal Lea N. Desira li qed tapplika li qiegħda fir-rank order 140. Dan ifisser li baqa sa 6 applikazzjonijiet sabiex nispiċċaw dina sessjoni tagħna ta' dolodu. Nfakkar li l-iskejjel li bħalissa tistgħu tanżlu minnhom huma Our Lady Immaculate ġewwa il-Ħamru, St. Dorothy ġewwa Taslima u St. Francis ġewwa Cospicua.
Tajjeb. Semmejna xi ħaġa dwar l-iskejjel, dawn huma skejjel għal bniet li huma kollha bil-kontinwità, ġifieri wara li jispiċċaw il-primarja, it-tfal kollha jistgħu jkomplu fis-sekondarja sal-Form 5. Our Lady Immaculate fl-istess premises ġewwa il-Ħamrun, St. Dorothy Sliema imorru St. Dorothy Ħażabbuġ u St. Francis Kospikwa imorru ġo St. Francis ġewwa ta' Sliema. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Bon. St. Dorothy Sliema, yes, grazzi, Sinjura. St. Dorothy Sliema. Yes, l-għodwa tajba. Hello? Yes, yes. Al-Kajli, Sinjura? No choice, grazzi ta' Sinjura. Grazzi. No choice, Al-Kajli Sant u issa naddu għal Lea Azzoppardi Abela li qiegħda fil-142. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Yes, għal-Lea? Għal-Lejla, sorry, St. Dorothy Sliema. Yes, grazzi, Sinjura, grazzi. St. Dorothy Sliema. U issa naddu għal Nina Asha li qiegħda fil-143 post, U hekk nkunu wasalna baqgħna l-aħħar dina tielet mill-aħħar li għandna għal dolodu. Fakkar li l-postijiet li jibqanna vojta daw sa noffruhom issa lil min imissu fuq il-polza ta' parteċipazzjoni tajjeb. Mhux se nagħmlu dan ix-xogħol b'mod immedjat għaliex kif spjegajt l-ewwel aħna rridu noħorġu riżultat ta' din it-trasmissjoni tagħna ta' dolodu, barra minn hekk rridu nippreparaw ukoll għal sessjoni li jmissna nhar it-tlieta wkoll. Għalhekk xogħol ma' xogħol naraw kif nikkombinaw ħaġa mal-oħra. Però eventwalment sa nċemplulhom, meta nsibu hekk kif ikonna ftit tal-ħin, probabilment ikun wara l-4 ta' Ġunju. Għaliex fl-4 ta' Ġunju jkollna l-aħħar trasmissjoni, l-aħħar sessjoni fejn aħna jkollna l-aħħar għażliet tajjeb. Mbagħad l-għada nagħlqu ta' dik it-trasmissjoni li konna fl-4 ta' Ġunju u mbagħad inkunu nistgħu pass pass nibdew naħdmu l-postijiet li jkun fadal. Imma ċertament aħna se nsejħu meta jkollna l-ħin hekk kif jasal iż-żmien lil dawk li jmisshom li qegħdin fuq il-polza ta' parteċipazzjoni. Dan nagħmluh mhux biss f'dan il-każ jew f'dan il-livell jew għal daw il-bniet biss, imma fil-livelli kollha kemm għall-bniet u kemm għas-subien dejjem insejħu lil min qegħdin immissu. Bħalissa qegħdin inċemplu lil mama Tanina Għaxa li qiegħda fil-143 post. Wasalt fit-tmiem ta' paġna 18 u baqali biss paġna 19 li fiha żewġ applikazzjonijiet biss. L-iskejjel li nistgħu tanżlu minnhom huma Our Lady Immaculate, St. Dorothy Sliema u St. Francis Kospikwa. Infakkar li saħda ntellaw fuq il-website ir-riżultat tal-għażliet tagħkom, id-deċiżjonijiet li intom ħadtu u qsamtu magħna u pubblikament permezz ta' din it-trasmissjoni live. Tkunu tistgħu taraw kemm l-ismijiet ta' tfal u anke l-għażla tal-iskola li intom għamiltu. Jittella wkoll fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja. Is-Sinjura Għaxa qed inċemplula, forsi għandha xi diffikultà bit-telefon jew dana. Qed insibu engage, Sinjura, mill-lider qiegħda forsi titkellem ma' xi ħadd jew forsi l-mobile mitfi ma nafx. Nibtamaw li nistgħu naqbżuha. Jekk baqgħanna postijiet ngħid lill-reġija jiena, jekk baqgħanna postijiet għal kulħadd, ma nistax nara jiena jekk tgħiduli kemm baqgħanna postijiet kull skola, forsi nkunu nistgħu nsejħu lill-oħrajn u lil dis-Sinjura forsi nilħqu naqbdu aktar tard biex għax baqgħanna ħafna ħin f'di trasmissjoni. Sinjura Għaxa jekk segwina jew is-Sinjura Għaxa fil-każ anke tistgħu iċċemplulna fuq dan in-number 79990271. Jew forsi ma nafx x'inhi d-diffikultà
tinsibu t-telefon engage. Ekku naħseb waslet it-telefonata wkoll. Rnexxinna naqbdu nirringrazzjaw il-ħafna għajnuna l-insibu. Yes, is-Sinjura. Yes, għajdli Sinjura, l-għodwa tajba? L-għodwa tajba, nkwetajtkom, skużani. U ma importax. Our Lady Immaculate, aħna mdarrijin bl-inkwiet, Sinjura. All right, grazzi, Sinjura, grazzi. Mela Sinjura qbadnija wkoll u problem solved. Nirringrazzjaw wkoll u hekk għandna Our Lady Immaculate. U issa l-għodwa tajba, sorry, għandek raġun. Yes, għal-mama ta' Lea. Saint Dorothy Slima, grazzi Signora, grazzi. Saint Dorothy Slima. Yes. Lodwa tajba, Signora. Hello. Al-Emilia. Grazzi, Signora, grazzi. Lilkom ukoll, Signora, grazzi, napprezza. U hekk propju issa f'dan il-ħin konkludejna l-145 applikazzjoni li kellna. Tajjeb, il-ħin bħalissa huwa kważi l-11:30. Nirringrazzjakom li prattikament f'satejn għamilna din is-sessjoni grazzi tal-kollaborazzjoni tagħkom. Tajjeb, nfakkarkom kif kont ngħid l-ewwel li ħantellaw il-lista bl-għażliet li intom għamiltu tkunu tistgħu taraw anke recording ta' dina it-trasmissjoni. Fl-aħħar ta' din is-sessjoni nixtieq nirringrazzja lil kollaboraturi li għandi hawnhekk ma' ġenbi għandi l-notar Robert Aquilina li jsegwina f'dan il-proċess u jkun magħna regolarment u jiċċertifika kull deċiżjoni u kull applikazzjoni li jintom tagħmlu anke meta ntellaw il-polots. Tajjeb, nirringrazzja ħafna tal-paċenzja li jkollu regolarment ikun magħna. Fuq il-mejda l-oħra għandna l-Miss Josette Hammenborn li kienet tikkopja l-ismijiet ta' tfal minn fuq ir-Reġistru Ġenerali għal dak ta' kull skola u hekk inżommu rekord ta' kemm inkitbu tfal fuq kull skola. Dan importanti biex meta jimtlew il-postijiet ma nibqgħux indaħlu tfal ġo dik l-iskola x'inkella noħolqu l-problemi. Mbagħad fuq it-tarf li ieħor kellna lill-Miss Rachel Buħaġa li naqdet magħna llu nirringrazzjawha li tatna s-servizz tagħha wkoll li kienet qed iddaħħal din l-informazzjoni fuq id-databases tagħna fuq il-computer. Mbagħad għandna wkoll il-Father Mark Ellu li s-surmas tal-seminarju li kull darba jiġi jgħinna f'dan il-proċess. Nirringrazzjah lilu wkoll il-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja. Aħna naħdmu f'kollaborazzjoni sħiħa magħhom, nitkellmu ħafna fuq l-andament kollu tal-ħajja tal-iskola, tad-diffikultajiet u ċ-challenges kollha u tal-opportunitajiet li kull skola ikollha u naraw kif se nimxu l quddiem. Anke f'dan il-proċess ta' dħul issir ħafna xogħol mal-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja. Fiżen Fader, nirringrazzja lilu tal-li qiegħed magħna hawnhekk, però nirringrazzja wkoll l-isħabu kollha tal-iskejjel tal-Knisja l-kapijiet kollha. Ma ġembu mbagħad għandna l-Miss Cynthia Kassar li tieħu ħsieb l-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja tajjeb li forsi xi ħud minnkom anke kellmuha bit-telefons il-bieraħ kienet magħkom ukoll fil-laqgħa li kellna magħkom. Nirringrazzja tal-li tieħu ħsieb tikkoordina u tiċċekkja u tkun infurmata kollox bix-xogħol kollu li jkun qiegħed isir tajjeb. Jitlob ħafna attenzjoni u preċiżjoni. U warajja għandi wkoll il-Miss Analiz Vella wkoll li qiegħda magħna wkoll li taħdem ukoll fl-uffiċċju ma' Miss Cynthia Kassar li tieħu telefonati twieġeb l-emails u dolodu kienet qiegħda iċċemplilkom ukoll. U għandna wkoll fl-istudju magħna ma jifx qiegħed jidher magħna lill-Mister Marjante Abela li wkoll kienet iċċemplilkom ukoll u kienet iqabbadkom miegħi u man-nutar hawnhekk fl-istudju u tal-ħidma tiegħu kollha. Nirringrazzja wkoll il-nies oħra fil-Kurja tal-Arċisqof, nies oħra fis-Segretarjat tal-Edukazzjoni, nirringrazzja wkoll il-Wi Media tal-kollaborazzjoni sħiħa tagħhom sabiex din it-trasmissjoni u daw is-sessjonijiet jimxu smoothly bla diffikultajiet u hekk jingħata sodisfazzjon għal kulħadd u kulħadd ikun jaf fejn kif imtlew il-postijiet fl-iskejjel tal-Knisja u ma jkollniex diffikultajiet. Nirringrazzja lilkom tal-li segwejtuna u tal-kollaborazzjoni tagħkom. Nawguralkom minn qalbi għal futur ta' uliedkom u l-ġurnata it-tajba.